Ġie inawgurat l-ewwel kumpless tal-kura paljattiva f'pajjiżna ta' Hospice Malta. Il-kumpless St. Michael's Hospice testa frott investiment ta' madwar 9 miljun euro mill-Fond tal-Iżvilupp Nazzjonali u Soċjali l-NDSF u fondi Ewropej. Preżenti għal din l-inaugurazzjoni kien hemm fost oħrajn il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono, il-Prim Ministru Robert Abela u Martu Lidia Abela, il-kap tal-Oppożizzjoni l-Arċisqof u ċ-Chairperson ta' Hospice Malta Bernadette Bonnici Kind. L-investiment f'dan il-proġett se jwassal biex madwar 1500 pazjent u familja li taħdem magħhom Hospice Malta jingħataw kura paljattiva aħjar u b'dinjità aktar li tixraq f'dan il-kumpless li se joffri ta' servizzi fosthom minn psikoterapisti. F'dan il-kumpless anke se jingħata taħriġ lil professjonisti fil-qasam tal-kura paljattiva. Is-servizzi komprensivi li se jingħataw se jgawdu minnhom persuni li ma jibqgħux jirċievu kura fl-isptarijiet u ma jistgħux jgħixu fir-residenzi tagħhom. F'dan il-kumpless hemm fil-fatt ukoll ġnien aċċessibbli li joffri serenità lill-pazjenti u l-familji tagħhom fażi delikata fil-ħajja tagħhom. F'indirizzi jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela fisser il-ħidma ta' Hospice Malta bħala waħda importanti u li tempatizza ma' tant familji qal li l-qagħda ekonomika b'saħħitha ta' pajjiżna trid tkompli sservi ta' ġid tal-proġetti soċjali bħal dak ta' Hospice li l-Gvern appoġġja bis-saħħa permezz tal-NDSF u l-fondi allokati minn fondi Ewropej. Malta li nemmen fija i Malta li tader u li turi l-imħabba, Malta fejn kull familja importanti u tkun ta' spalla quddiem mument ta' sfida. Fil-mument tal-bżonn nassigura lil dawk il-familji li se jibqgħu isibu gvern warahom u magħhom biex jagħti l-għajnuna, saħaq il-Prim Ministru Robert Abela filwaqt li żied jgħid li laqdiet mhux governattivi għandhom jibqgħu isibu fil-gvern sieħeb importanti biex iwettqu l-ħolm tagħhom favur is-soċjetà. Il-Prim Ministru nnota li din mill-finanzjament dan il-proġett jirrikonoxxi li persuna ħaqqa ħtiġijiet u appoġġ emozjonali f'ambjent kalmu li jirrispetta l-istadji kollha tal-ħajja tal-persuna. Dr. Abela temm jawgura aktar ħidma importanti mwettqa minn Hospice Malta u nnota li dan l-investiment sar frott ukoll ħidma konġunta bejn l-Istat u l-Arċidjoċesi ta' Malta. Tkellimna mal-kap eżekuttiv ta' Hospice Malta Kenneth Delija fejn staqsejnih xi jfisser għalihom dak li seħħ illum. Illum hija ġurnata storika għalija għax ilna nippjanaw ħafna għal dan il-proġett, imma wkoll għal Malta dan huwa proġett nazzjonali. Illum hija l-bidu ta' iktar servizzi li ħankun nistgħu nofru iktar il-qudiem tramita dan il-post li qegħdin fih St. Michael Hospice. Il-hospice diġà toffri servizzi fil-komunità, issa iktar il-qudiem inkomplu nkabbru s-servizzi kemm bid-day therapy area kif ukoll bl-inpatient unit. Plus illi dal-post joffrinna wkoll il-possibilità li nkomplu nżidu aktar l-edukazzjoni u l-għarfien iktar il-Malta minħabba li għandna l-education il-wing illi tkompli tgħin f'dan il-għan.